Fl-aħħar jiem il-kredibilità tal-Partit Nazzjonalista ħadet daqqa ta' ħarta. F'każ war ieħor kien provat li l-allegazzjonijiet li għamlu ma kinux minnhom u issa deputati tal-istess partit qed isibuha diffiċli jispjegaw dwarhom. Bħal fil-każ tal-Indjan infittex li l-midja tal-Partit Nazzjonalista flimkien ma' Daphne Caruana Galizia għamlet jiem tajt li ngħata ċittadinanza Maltija meta lanqas biss tħalla japplika. Iffaċċjat b'dan id-deputat Jason Azzopardi ma kienx jaf x'se jaqbad jgħid. M'għandi ebda informazzjoni fuq dan l-Indjan u mhux Indjan, jien qatt ma semmejtu, qatt ma tkellimna dwaru, ġifieri iddirizza domanda tiegħek il-min għamel dik l-aħbar it-tieni. Prova jġaħġaħa wkoll fuq il-viżas lill-Alġerini. Għamlu xhur jgħidu li hemm irregolarità tant li l-każ wasal quddiem il-Kummissjoni Ewropea biex imbagħad il-Kummissjoni ma sabet xejn ħażin. Għal Jason Azzopardi dak li tajt il-Kummissjoni m'għadux jgħod. X'inhu l-kummenti tagħna dwar l-aħbar tal-Kummissjoni Ewropea? Naħseb ir-riflessjoni waħda sempliċi ħafna, l-Kummissjoni Ewropea tiddeċiedi dwar jekk hemmx ksur tal-liġi Ewropea mhux jekk hemm ksur tal-liġi Maltija. Dawn ma kinux l-uniċi żewġ każi fl-aħħar jiem fejn instab li kampanji tal-Partit Nazzjonalista kienu mibnija fuq il-gideb. Kien hemm ukoll allegazzjonijiet dwar iċ-ċimiterji li rriżultaw folots wara inkjesta ta' mħallef.